Hello tfal! Min jaf kemm il-darba tkellimtu, għamiltu xi komponiment jew ħadtu sehem xi f'kompetizzjoni dwar x'tixtiequ siru la tikbru. U min jaf kemm ħsibijiet għaddew minn ġew moħħkom. Din hija waħda mix-xewqat li wieħed ikollu. Żgur li kull wieħed u waħda minna għandna xewqat u ħolmi nixtiequ li jseħħu. Anke jekk forsi bħalissa qed naraw impossibbli li għodhom f'qalbna u għadna bednihom lil ħadd. Il-prayer space li ser nagħmlu flimkien jisimha xewqat u ħolm u għalija għandna bżonn. Il-modelli x-xewqat tiegħi u l-ħolm tiegħi joħloq il-verżjoni tiegħek. Pinna, lapes, markers u kuluri u qoffa. Ġesu jgħid lid-dixxipli tiegħu u lilna għal bnedmin impossibbli imma l-Alla kollox jista' jkun. Dan il-kliem f'moħħna naħsbu ftit x'inhuma x-xewqat u l-ħolm tagħna. Ikteb jew pinġi x-xewqat u l-ħolm tiegħek fuq karta. Ittbiha u poġġiha ġol qoffa. Tkellem ma' Alla dwar ix-xewqat u l-ħolm tiegħek u ringrazzjah tal-kuraġġ li qed jagħtik.